Raħ lija missiġġiewi. Meta bdiet tikber, bdiet mur taħdem u fl-adubati. Tgħid li tara u tkellem lill-Madonna. Naħseb li deriet ilha hija l-Madonna. San George preka ikun direttur spiritwali tagħha. Meta inqalt li kienet kellha bħala direttur spiritwali tagħha, il-Don George komplejt ikkonvinċi ruħi. Bassar ġrajjiet li għadhom ma seħħewx, kemm f'Malta kif ukoll barra. Qabel ma kienu ġew Bush u Gorbaċov u Malta kienet qaltilna li l-paċi għad-dinja trid tibda minn Malta u ħadd ma kien fehm xejn. Tinxteret ix-xnija li tbassar ukoll li Dr. Alfred Sant se jitla fil-gvern u li l-gvern ma jdumx aktar minn sentejn. Tikkomunika ma' mexxejja internazzjonali bħal Mikhail Gorbaċov, George Bush Senior u Saddam Hussein. Għaliex wissietu Saddam Hussein? Għaliex wissietu l-Bush? Kienet taf se jiġri? F'ira, u l-ftit tagħha ittieħli n-nies fil-bżonn. Kienet tagħmel karità ngħidlek ma' kulħadd. Anke l-pensjoni ġieli minn kif naf jien kienet ittija l-missjoni. Jiena nixtieq ħafna li għat-tjubbija tagħha. Il-Knisja tagħmilha beata. Madonna llum jiena. Għadni li kallu kullu għadġi għadġa u veru kina għaffar il-mirikuffar. Ġuza għad-dar ta' Ġuża Mifsud fis-Siġġiewi. F'din il-kamra tas-sodda, Ġuża tajt li kellha l-ewwel dera tal-Madonna meta kellha 27 sena. Bib ma' d-dar tagħha Ġuża kellha ħanut. Ħanut li kienet fetħet wara li ħallit ix-xogħol tar-raba. Kienet toqgħod l-isfel mit-triqta minnha. U l-għena tiegħi jien. Kont inkun sejjer il-mużew, illum min ngħidilha ma tieni tliet soldi. Għanaddi għan Ġuża nixti xi ħaġa. Meta kont tifla konna marru nixtru minn għandha, kellha ħanut żgħir b'xi ċekċikità ta' affarijiet, labsijiet, kotba, affarijiet hawn, pitazzi u xi ħaġa hekk. U kienet tgħid li se jagħmlu l-kont jiena u int flimkien għax ma kienx taf tikteb Ġuża. Meta kemm tinżurbomni, ma kenx taqgħod biddejjan fuq żoqi, kont naħdem ukien. Alla dam għall-armarju kien bil-fajjenza. U dak kienu bil-ħwejjeġ, u ma kelli armarju ieħor, ta' reżelju dak kien ħanut bażar. Sena 1923, Adolf Hitler jeħel 5 snin ħabs u fil-ħabs jikteb il-ktieb Mein Kampf. Fis-27 ta' Jannar tal-istess sena titwieled Ġuża Mifsud. Ġuża qatt ma titgħallem taqra u tikteb, iżda tikteb l-istorja tal-Madonna tal-konsagrazzjoni. Diskantat, il-mara ta' minna l-ebda skola. Kif titkellem, kun kantu sa' ċerti termini, ċertu klien, illi skolu mux għedajdomi, impossibli li għedajdomi, għedja għadma ta' għamet skola, ta' jizzat ta' għedom. U diskanta kif, tikteb u tħalli dan skol illi hemm illi tħalla u l-riħ tal-Madonna. Lejl aħħar ta' snin 40, Ġuża tikteb lill-Prim Ministru Paolo Boffa. Tiktiblu biex idaħħal liġi kontra d-da. Bagħtet diversi ittri lill-Prim Ministru ta' kizmin li kien ser Paul Boffa biex jgħaddi liġi kontra id-da. Ġuża tikteb l-ittri għax tajt li semgħet leħen. Fil-40s kienet tisma' bħal leħen jgħidilha biex tiddefendi l-unur tagħha mill-vizzju tad-da. Ġuża Mifsud tajt li dak il-leħen li semgħet huwa tal-Madonna. Meta kienet edha fil-kamra tas-sodda tagħha, tajt illi rat figura ta' mara b'tarbija feħdana u qaltilna kont jiena wara dik il-vuċi li kont qed tisma' iddefendi l-unur tagħha mid-da. Il-Madonna għartlek, intej, intej!
30 ta' Mejju 1949 jitħlu iżjed Pini Ħorox kontra d-da. Imma meta ġuża tisma' li xaħat jidaj, ma tmurx tirrapportaħ. Jekk kienet tisma' li xaħat jidaj, kienet sejjaħlu tajlu tħol ħantik naqra luminata, ħalli fl-istessin jitħolu u tikkoraġieh. Għal-ċaħu xie karozzi u t-nifl-fjell, u l-ġawġi dajl u s-salmu l-mulej u l-madonna. Insomma, u t-għana għal-għulej, għas t-kun t-kun rabjati t-għu għad t-kun n-sewa, t-kun rabjati min t-għas t-kun n-sewa. Dana, Ġuża toqgħod lura ħafna milli x-xandar fil-pubbliku id-deriet tal-Madonna. Minndu kienet żgħira kellha d-derijiet imma ma kienx turi. Il-kuntat tal-Madonna d-dieli meta xi 16 sena. Ikollhom jgħaddu iżjed minn 30 sena biex Ġuża titkellem. Fl-1983 fil-fatt Ġuża bdiet tħoss mill-Madonna illi għandha tibda tgħid lin-nies dwar dawn il-viżjonijiet li kien qed ikollha. Għandi kamra nirqod ġafija, il-kamra fejn nistieħ ġafija. U anka tkellmet ma' Monsignor Grima, li kien id-direttur spiritwali tagħha, u fil-fatt kienu ftehmu li l-messaġġ jinfetaħ f'Mejju ta' dik is-sena. Però Ġuża kienet ma tiflaħx u ma kien sar xejn. Iżda Monsignor Salf Grima ma jaqtax qalbu. U alla Ġuż, alla bżonn nifsħu l-messaġġ. Mbagħad bdiet tgħid Ġuża. Iżda kull darba li tkun se titkellem, Ġuża tibża. Tibża mir-responsabilità li din il-ġrajja ġġib magħha. Ċempletli Ġuża u bdiet tibki u tibki u tibki, x'ma nibkix. Għatli ħaġa kbira bħal din għatli inti forsi ma tifhimix hu għatli imma din ir-responsabilità kbira għatli quddiem alla. Ġuża tajt li trabbi iżjed kuraġġ permezz ta' San Mikiel. San Mikiel kien qal lil Ġuża biex timla ruħa bil-kuraġġ, ħalli tkun tista' tiġġieled kontra l-inġustizzji li setgħu jinqalgħu kontra tagħha. Kien għalhekk li iktar tard il-Madonna qalet lil Ġuża biex tagħmel statwa ġewwa l-Girgenti għad-devozzjoni ta' San Mikiel. Din hija l-istatwa ta' San Mikiel fil-Girgenti. Hawnhekk, fil-Girgenti, f'dawn l-eliqi, Ġuża mifsud għaddiet fulita. Taħdem ir-raba. Marreċ sena u nofs l-iskola ta' sorijiet, però ma kienitx għall-qalba għax meta s-soru kienet toqgħod iżommilha idea biex tallima tikteb, kienet tibda tinnervja u lilhom ma kienet qaltilha marriċ imur iktar. Fil-fatt ma kienet qaltilha ma jekk ma tmur skola trid tibda tmur tirannaġġ tal-Girgenti u tgħinna fix-xogħol tar-raba. Meta kienet żgħira, hi kienet titla l-Girgenti u titlob hemmhekk. U kienet tajtu r-rużarju waqt li titla u waqt li tinżel mill-Girgenti. Ġuża tajt li fil-Girgenti kellha dera. Dera li aktar il-quddim tajt li kienet tal-Madonna. I tajt li fis-snin 50 kienet edha titlab fil-wit u kienet rat bħal berqa u rat bħal daw l-kbir niżel fuq siġra tan-naspli. Mbagħad mal-ħin bdiet tara ċ-ċaqliq. Il-ġrajja tal-Madonna tal-Girgenti tibda minn hawn. U l-Madonna għaltila komplijajt il-Rużarju, għen itolbu, għaltila xħajsiru ħafna d-nubiet, għaltila komplijajt tlob għal-konverzjoni tal-Midinbin. Jena kelli kontat kbir ħafna l-Madonna, il-ċemx nislet fuq dina, il-sġra tal-nasbli, bdejt nara ħafna sjuħ gbar tal-ċemx, tal-raġġi tal Kafidda hum zajnin jisom fuq il-viola, fuq il-roza. Jisom raġġi ta' ma nafx raġġi kienu, raġġi misterjużi. Mbagħad dejt nara ċaqliq. L-ewwel ta' Novembru 1983, hom Ġuża mifsud tagħlaq 16-il sena mejta. F'dak il-jum, Ġuża mifsud tiftaħ il-messaġġ tal-Madonna. Għaltina jiena l-Madonna u ridek ixxerret id-devozzjoni lejn it-titlu Madonna tal-Konsagrazzjoni. Għaltina xina konti konsagrata lil Alla Samin Ċkuniti u ħadd fid-dinja ma taw li dan it-titlu. Biex jitwassal il-messaġġ, Ġuża tibda tibni grupp ta' nies. Żgħażagħ, nies komuni, professjonisti u saċerdoti fosthom Monsinjur Amante Bontempo. L-ewwel kelma li qalt li għandi bżonnok.
għalbidu Monsignor Buntempo jiderċettiku. U t-istorijiet għallu jizajina għantu għahda li taħi t-tkellim għal-Madonna. Tiġimana, jinnettilom isma, mux għax taħi t-tkellim għal-Madonna. Nġi ma'kom, ma nġi ma'kom biex nkun naf il-din il-persuna. U minn dak il-jum, Monsignor Buontempo u Ġuża Mifsud sarħu bib tal-qalb, inseparabli. Monsignor Buontempo isir il-fundatur tal-Moviment Madonna tal-Konsagrazzjoni, flimkien ma' Ġuża. Dan Dun Nazzareno Tonna. Dun Nazzareno jsegwi lill-Ġuża mill-qrib. Biex dejjem jaċċerta ruħu li mhix tivvinta. Ma din mara qiegħda tgħid il-verità jew qiegħda tivvinta. Allura ġi, daqgħad nistudja jiena u ġieli 15 wara, nagħmlilha noqgħod attent, nagħmlilha l-istess kważi domandi biex nara tgħidx l-istess. Il-ġenwinità tagħha kienet ukoll mas-sinċerità tagħha li qatt ma nbidlet minn kliema. Saċerdoti kienet ħobbhom wiesqi, is-saċerdoti kienet il-mimmi tajnejha u kienet tipprova tgħinhom u kienet tipprova tollihom il-fuq. Ġuża jkollha laqgħa mal-Arċisqof Mikiel Gonzi. Kont mort magħha għand Gonzi. Imma kien kellimna bil-ħlewwa. Bil-ħlewwa kien kellimna. Berika. Kompli binti u l-inna bħala saċerdot kien għalli enna, ejna. Jimbaċċejt rasi u bdejtu. Ġuża tintaqgħu wkoll mal-Arċisqof Giuseppe Merċieqa. Imma mbagħad tela Monsignor Merċieqa u dak bdejħ it-tnejn kien jilqana. Niftakar meta darba minnhom. Morna u nitkellmu ma' Monsignor Arċisqof, Giuseppe Merċieqa, anzi kien għalli speċi qed tiskantani inti, speċi bħala professjonist li tidħol f'dan l-affarijiet, għalli xi fiha speċi daqshekk speċi. Għalli staf inti il-professjonisti ishom ma jkunux iridu jidħlu f'dan l-affarijiet, qed daqshekk jiena għadlu professjonist u minix qed jiena jekk inħoss xi ħaġa li nemmen fiha, why not? L-Arċisqof Merċieqa meta konna nkellmuh fuq id-deriet tal-Madonna qatt ma kien jgħidilna kelma. Kien jgħidilna ħallu kollox f'idejn Alla u l-Madonna. Mal-Arċisqof Giuseppe Merċieqa Ġuża tagħmel praspura. Fuq it-telefon taħsbu oħda. Kella oħda kienet ħobb iċemplilha kuljum. U ġieli kienet tgħid illum. Oħti, ħanajtek moħti infesċejt naqra, ħanajtek forsi kien ikolla ċertu dwejja u ħaġa oħra, u forsi kien qed tgħidxi kelma żejda kien qed tgħidha lill-oħta. Fil-fatt dwar dan hemm anke inċident għax darba minnhom ftit wara li kienet ċemplet il-oħta, reġa' daq it-telefon. U qaltilna hawn noħ xi trid speċi tal-fejn irġajt qed iċċempilli. U fil-fatt ma kienitx oħta, kien l-isqof Merċieqa, qalilha hawn Ġuża, qalilha jien l-isqof Merċieqa, qalilha ċempilt biex nara kif int. Ovvjament minn jof dak il-ħini kif ħassitha u nbelat. Ġuża ma tbassarx li se jċempilha l-Arċisqof Merċieqa, imma affarijiet oħra Ġuża tbassarhom. Ġuża tbassar il-gwerra tal-Golf. Nejta wissu 1990. Fil-waqt li l-President Amerikan George Bush Sr. jagħmel diskors dwar proġett ġdid ta' paċi madwar id-dinja kollha, il-President tal-Iraq Saddam Hussein jinvadi l-Kuwait. Ir-raġuni li jagħti Hussein tkun li l-istat tal-Kuwait u alleat mal-Amerikani. Faqqa l-gwerra. Kienet għamlet 3 laqat speċjali għax qaltilna ġejja xi ħaġa kbira fid-dinja, xi ħaġa tal-biża' u fil-fatt kienet faqgħet il-gwerra tal-Golf. Fi żmien il-gwerra tal-Golf, Ġuża tibgħat ittra ta' paċi lill-President Saddam Hussein u tindirizzah bħala Aziz hija fi Kristu. Kienet taf.
Saddam minn xi ħajja dil-popli u l-popli l-oħrajn, il-ġirien tiegħu u l-popli tiegħu stess, kollox qed taf. Matul iż-żmien, Juża tikteb ukoll il-George Bush Senior u l-Mikhail Gorbachev. Lill-President Amerikan Ronald Reagan, Juża tibatlu r-ritratt tal-pittura tal-Madonna tal-Konsagrazzjoni. U Ronald Reagan iwieġeb allura. Reagan qalli dil-pittura tal-Madonna qatt ma rajtha, qalli ma sabiħa wisq. Juża tikteb ukoll lill-Domingo Mintoff, Carmen u Mifsud Bonnici, lill-Alfred Sant u lill-Eddie Fenakadami. Qed nitkop illum il-Madonna u l-Madonna qiegħda ċelebra li xi ħaġa illi bejnietna m'għandni nużaw nibgħeda l-inkwiet. Jiena ħanajdilkom illi għandna nismgħu tkuna filmu lej illedi li ma nafx jiena ippreżenti bħalissa fil-Gvern ħuna. Fil-Mulej u fil-Madonna, fil-Karmenu, nistu Bonnici. Jiena nishti li dawna il-nis inkellemu, naqdu jisti l-imħabba u l-paċi, liħad t-wassanna għal-dina l-elezzjoni. F'kull elezzjoni ġenerali, Juża tipprepara Santa lill-kandidati kollha tal-partiti politiċi kollha. F'żmien l-elezzjonijiet Juża Mifsud kienet tibatni għand il-partiti politiċi tlieta li huma. B'messaġġ ta' paċi u bil-talba tal-Madonna tal-Konsagrazzjoni għandhom kont immur id-dar għandhom għad-Dr. Alfred Sant kienu tagħmlu għall-kandidati kollha, kienet dawk kienet tagħmilhom stampati għal tapposta, kienet tagħmilhom dan. U għand Teddy Fenakadami id-dar ukoll kienet joħodhom ukoll kollha l-kandidati kollha għall-Alternattiva Demokratika. U kienu jiċċettawhom kollha. 28 ta' Ottubru 1996. Il-mexxej Laborista Dr. Alfred Sant jieħu l-ġurament għall-ħatra bħala l-Prim Ministru ta' Malta wara r-rebħa tal-Partit Laborista fl-elezzjoni ġenerali. Fl-istess ġurnata, Juża Mifsud tmut. Ħafna nies isostnu li Juża mhux biss kienet basret li Dr. Alfred Sant se jirbaħ l-elezzjoni ġenerali, iżda jsostnu wkoll li Juża kienet basret li l-gvern ta' Alfred Sant ma kellux idu aktar minn sentejn. Malli mietet Juża fil-fatt kien għadha katavru fil-kappella ta' San Ġwan, bdiet tiġri xnija li Juża kienet ħabret li tiela l-Labour u mhux se jduhom aktar minn sentejn, li personalment qatt ma qalt li xejn. Meta din l-allegata profezija sseħħ u sentej wara l-Partit Nazzjonalista jerġa' jirbaħ il-gvern, l-attendenza fil-Girgenti tiżdiet. Fil-Girgenti u f'Malta iqum dibattitu fost in-nies u l-kontroversi ma jonqsux. Iżda dwar dan nitkellmu aktar tard. Dalwaqt se nisimgħu wkoll il-messaġġ li Juża Mifsud tat li tliet partiti politiċi qabel l-elezzjoni ġenerali tal-1996. Dalwaqt se nisimgħu wkoll xhieda ta' persuni li jgħidu lill-Madonna għalatilhom grazzja permess tat-talb ta' Juża. U se niltaqgħu ma' ċkejken Ivan Vassallo li lill-Madonna kien jitloba biex tieħdu ħdejha. Dalwaqt se naraw ukoll il-misteru tax-xemx. Iddur u tibdel il-kuluri waqt laqgħa ta' talb fil-Girgent. Iżda qabel nifqu nisimgħu l-istorja ta' Juża u ż-żokra ta' San Mikiel. Meta Juża tellat l-istatwa ta' San Mikiel il-Girgenti xtaqet fil-fatt li tagħmel xi santi li rappreżentaw il San Mikiel b'messaġġ fuq wara tagħhom. U kien ġara inċident li għadu jqanqal fijad bissima sal-lum għax niftakar tantik kemm kienet bniedem eżatta. Qalt li issa meta tmur tixtri santi, qalt li ftakar, qalt li San Mikiel, qalt li ma kienx inwulet minn mara, qalt li hu spirtu, qalt li allura santi, qalt li importanti li f'San Mikiel ma jkunx hemm iż-żokra. Ma jiena tista' timmaġina rrid immur ħanut il-belt u ngħidu isma' rrid santi ta' San Mikiel, imma ma jirx ikollu żokra għax kien spirtu. Naturalment mbagħad kelli nixtri minn dak illi fil-fatt kellu. Juża Mifsud, it-tifla ta' Nikolina u Isidoro. Ta' qed eżgħira tieqaf mill-iskola biex taħdem ir-raba'. Juża
Iż-żgħira fost naħwa kienet taħdem ir-raba mal-familja tagħha fil-Girgenti. Kien għod nażol u mpott tlajna kien hemm min-nonnu missieri fir-rezzetta ta' Girgenti. Wara s-sempliċità tar-raba, ġuża tibda ġġor responsabbiltajiet kbar. In-nies iħabtu l-qalbib mis-sitta ta' filgħodu sal-eqel tal-lejl. Kien jiġu minni il-mejjet tan-nisa, in-nies kien jiġuni. Per eżempju, jibdew mit-tminja fil-għaxra, jiġu fil-ħdax, jiġu fil-nhar, jiġu fis-satejn, jiġu minn għawdex fil-kużu saċerdoti, sorijiet, minn kollox kien jiġi. Dan Fader Eusebio De Bono. In-nies ukoll imorru għandu jaqsmu l-problemi tagħhom miegħu. Fader De Bono ġieli marqan ġuża mifsud biex jitloba parir għal dawn in-nies. Għalgħu ċertu problemi. U jiena delli li bniedma tagħlab bħala forsi tista' tagħti parir daqsxejn differenti lil dan nies. U mort għandha. Mort mhux darba, mhux it-tlet darbiet għandha jiena. U dejjem ammirajt żewġ kwalitajiet żbieħ li għandha ġuża. Waħda hija s-sempliċità ta' ħajjetha. U l-oħra l-umiltà fil-klim tagħha. Ma tużax klim bombastiku biex timpressjona ħaġa oħra. Ma tużax klim sempliċi li jużaw n-nies komuni. Din hija persuna ġenwina, ta' min jafda, għandha ħafna kwalitajiet żbieħ. Mhijiex xi waħda li trid tinganna n-nies. Sena 1996. Il-ġenwinità ta' ġuża tkompli toħroġ fl-aħħar laqgħa li kellha l-Girgenti qabel ma mietet. Waqt il-kampanja elettorali, ġuża titlob lill-partitarji tal-partiti kollha biex jingħaqdu fit-talb fil-Girgenti. Jiena xtieq il-coach illum kemm tal-Gvern tan-Nazzjonalisti u kemm il-coach ieħor tal-id ġismu ma nafx ismu jiena, sant ħanħejdu jiena u tal-oħrajn. Ta' mintof, għanċu mintof, jammana. Jammana, għamlu maratona kbira, għoddim il-Madonna, għoddim il-sema, u fejna għazil għalih il-mulej, u t-il-kwitam, xmita t-iġuħaw. Għamlu l-kuraċ, u għajdu l-ħattijħor, u xallaj birikkom, u mux jisħitkom, jisħit il-ħazin il-mulej, u mux il-tajjeb. Il-timbati għal-kulħat, irrit imbati għal-nazjonalisti, irrit imbati għal-loħrajn, intu xana sħan id-danajdina, ma sponna fomx jintella parir, ta' skużawni. Jina tal-nazjonalisti, u tal-mintof, u tal-sant, u tal-ġagbu, u tal-sallawren, saħna l-kollaħu fil-mulej! Il-kollaħu fil-mulej, jaħna! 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 Jumejn wara dik l-elezzjoni, ġuża tmut. Sentej wara, 1998, fil-parlament jinqala l-inkwiet bejn Dominiku Mintoff u Alfred Sant. In-nies jiftakru f'dak li allegatament kienet baslet ġuża qabel mietet. Jiġifieri, il-Gvern Laborista ma kien ser idum aktar minn sentejn. Kien hemm xnija fatt minn ixaw biex niġġudika x'kienet. Però jiena nista' ngħid li kont smajt ta' żmien ilu. Illi din ġuża mifsud kienet qalet l-Gvern jitla' Gvern Laburista u ma jagħmilx sentejn. U naturalment kien hemm nies illi derilhom jew ħassew illi kellhom jitilgħu jitolbu. L-attendenza fil-Girgenti tibda tiżdied mod sostanzjali. Ġuża mifsud u l-profezija tagħha jkunu fuq fhom kulħadd. Imma kieku fl-1998 ġuża kienet għadha ħajja. Kieku x'kienet tajt? Il-mulej jiritet il-faċi bħat Malta. Għax jinfurtan, Madonna, jina l-faċi jinfurtan il-Madonna. Għal-fen dal-kizan inkwet, għal-fen dal-jħasrat tajji, għal-fen dil-bluwen. Imma fil-Girgenti l-istejjer Halloween, ma jonqsux. Dinja l-istatwa tal-Madonna kif nafu għallum fil-Girgenti. Imma din l-istatwa mhux dejjem hekk kienet? Meta tal-lajnija, kienet kollu terrakotta u wara xi żmien ġejna u sibniha kuluri xi ħadd żebaħħa kuluri ieħor. U mbagħad aħna skurajnilha naqra l-mant biex tiġi tixbaħ
kif rata ġuża fuq il-ċeżar nasplu għirgenti. Emma fi Marija Zoniti jaw, dan iżaba l-Madonna, biex jak jina findajtu xi naqra, u d-dimanna ma jkollix ħlijan, imma dana missu għali xdħab, u għanajdilkom minn issa, best ħafna, illi marrit il-ħat jgħamlilha xi ħaġa oħra l-Madonna dan. L-istatwa tal-Madonna tal-Girgenti inħadbet minn l-iskultur famuż Anton Agius. Kien propju wara din l-istatwa tpoġġi hawn li l-Girgenti sar posta talb, kif ġuża kienet tajt li tridu l-Madonna. Dakinhar li tellet l-istatwa fil-Girgenti ikun hemm jitlob ukoll tfajjer ta' 8 snin. Ivan Vassallo Missiġġiewi. Ftit ġimgħat qabel, meta ommu tkun qed taħslu, tinduna b'xi ħaġa stramba. Da kont qed naħslu rajtlu tikka ħadra ma wiċċu jisab Benġila u ħsibtu mess li għajxa daw jiena. Għalli le mami. It-tobba jsibu li Ivan kellu marda serja. Il-lukemja. Ħadtu għaċċekap ta' d-demm u hemm tawna r-riżultati. Kont smajt b'ġuża għax rajt xi tfajliet sejrin għandha u qalu li ġuża qed tara l-Madonna. U appena tlajt fuq l-adba tal-bankina tagħha fatħet il-bib, baqas kien tagħna ħabbattilha. U kif dħalna, qalt li jeni tolbu naqra flimkien l-ewwel, qalt li għal dawn il-misħutin ċelluli, jiex inqalt li jekk, bqajt inħares leha, għadi qasadni naf, qasadni għedtilha biex inhu marit, kif ġa qed issemmili ċelluli. Qalt li ara qalti fil-ħamsa ta' Mejju santillew il-Madonna, qalt lill-Girgenti. U jiena tilha. Mitta minna fekkunġ barra, għart li barra taħajkun, għart li wijġi maħna. Zdaġewa l-isptar, Ivan Vassallo jkun vera dajef u jinżillu d-dem. It-tobba ma jkunu jistaw jagħtu ħxejn u situazzjoni ta' Ivan taqleb għallar. Iżdaqqa waħda, ftit jinbis qabel ma tittella għall-ewwel darba l-istatwa tal-Madonna fil-Girgenti. U fit-30 u fit-29 ta' April, ċempu l-imni l-isptar għart li il-professur il-licenzjaħ. Ivan Vassallo jitlob grazzi oħra. Lill-Madonna tieħdu ħdeha. Għallint kemm ħaddu ma tiġi għalija. Lill-Madonna. U kienu ħobba ħafna l-Madonna, ħafna. U jien naħseb li kien jaf li ħajmut. Għaliex, meta jien qed tilla jekk issa jgħix lili għajrit nibela, ġuża, għart li jaħkem hemm tbela l-Madonna lilu trid. U lilu u bħala tifel qalla jien bla xarta, għaltlu waqta kemm ħajkellek xarek sabiħ is-sala jitla kollu nokli, jisu tal-bambin u vera kien. Ivan Vassallo imut l-għada tal-festa tal-Madonna tal-Kunċizzjoni. Kellu 10 snin. L-għada tal-Kunċizzjoni miet. U miet fid-9 ta' Diċembru. Filippa Zoppardi jgħid li hu wieħed minn dawk li qalgħu grazzja mingħand il-Madonna. Fl-aħħar ta' Jannar tal-1988 kelli uġiħ kbir f'dari, tant illi kont ġibt professur id-dar u kien qalli biex noqgħod fis-sodda għal tleġġimgħat sħaħ u tani xi pilloli qawwija minħabba illi kelli slip disk. U ġuża ċempliti. U ġuża qatt li kif inti qatt tilha ġuża ħażin ħafna hija, qatt tilha muġuħ immens, qatt tilha qas nistgħu niċċaqlaq, qatt tilha qas nista' nsew it-telefon f'idejja, qatt tilha tant jien muġuħ. Għattila unar il-ħatt, għattila mussan iġi l-Girgenti ta' naturalment għattila b'dal-ġi, għattila u s-satara, kif tiġi, u għattila ġuż, għattila dispieċini se kolli naqta, għattila x ma niflaħx il-telefon fidejja bl-ġi. Għattila għorret, u insomma, tajt, u għaddew xi kwarta xar minuti jekk, kod għed fis-sodda u ċil-fuq, insomma, u f'daqqa waħda ikħassit isu fuq, isu bħal paċi kbira, paċi interna kbira. U smajt bħal xi ħadd jgħid li fudnejja u minn hemm m'għandek xejn. U ipprovajt nimxi.
Letteralment, kont tajjeb, ma ħassej ċej iktar. Jirreġa ċempel il-telefon, refatu il-mara u nismu ħatajt għaw, ġuża, ħaj kelmek Filip, insomma. U tatuli il-telefon, u ġuża bdi t-tkellimni, għat l-isma xin sejt najdlek l-ewel fuq il-kumitat. Għatta ġuża, erħilu l-kumitat, għattela taflina minn dak il-ħin sissa, għaddi li dak l-ġieħ, għatta miex nċempel sissa, jien għaddi li dak l-ġieħ kollu. Għat li mela ħanajdik biex kuntaf, għat li jiena mort qudiem l-inkwatru tal-Madonna, għat li dak l-inkwatru li għandi mirakulus. Għat li u tlabta, għat li Madonna mur bl-ispirtu tijak, għand Filip, u għaddilu dak l-ġieħ li għandu f'daru. Għat li tlabt ħafna bil-ħerqa ħafna li ktab biex taddilek, jaddilek dal l-ġieħ. Kont imbagħati bimniħri jiena u kien dejjem blokkjat, insomma, u dejjem buġeħ ta' ras u iddeċidejt li mmur l-isptar. L-ispeċjalista rani wara għamel appuntamentu mort u għalli ħanejdlek, għalli għandek ħafna qarnit. Għalli dan għalli bil-fors irdnom l-operation, għallu l-ġieħ li għandek ġa moħħok għaw, għalli blukkjalek is-sajnos kollha. Iddeċidejt li mmur il-Girgenti għax nemmen ħafna bil-Madonna u b'dak l-ilma li hemm li hemm il-Girgenti tant inħossni merikolus. U bdejt inxappa pinniħri u sakemm ġieni biex nerġa' mmur għall-appuntament biex għan l-ispeċjalista, l-aħħar wieħed jiddeċiedek kux ħajja parani jew le. Qal li isma' mort u rani, qal li isma' qal li x'qed tagħmilu mnieħrek? Qedlu ma qed nagħmilu xejn. U sejjaħ professur ieħor barrani u beda jkellmu bl-Ingliż u jiena nifhem naqra. Beda jgħidlu ara tarax bħali il-qarnit qisu qed jixxef. Qal li x'qed tagħmilu? Qedtu ma qed nagħmilu xejn, qal li ma jistax ikun, qal li mala ħanejdlek, qal li inti m'għandek bżonn operazzjonijiet, qal li marra fuqek x'sar xi miraklu, żgur. Monna ħdej il-vaska aħna għax importanti ferm li kien li jrid li tfiq minn daw l-azz li kellha t-tifla fuq moħħha, kienu n-naħa tal-ilhawnhekk u konna nattuhom bix-xar biex ma jidrux, kienet ħafna sensittiva fuqhom. Ta' tliet snin kont ħadd speċjalista tal-ġilda u kien ħaraqhomla. Però bdew minflok marru bdew jikbru saru qishom tliet żbibiet proprja ħdej xurxin. Għamiltilha l-ilma. U t-tifla marrirat l-ilma maħadix pieċir, għad li maħkem mumdardar, u daw saru la bojot. Min bojot bdaw jitfarfru u laqqas biss marka ma fadal, la dak iż-żmien waqqas illum għad marre ġew ġew. Esperjenza taħija kien waqa minn fuq sellum u ħadduħma l-isptar u għalulu li qasam waħda mill-kliwi u li filgħodu kienu se joperaw l-ewwel wieħed fil-għodu bl-istewlu anka id-demm biex jagħtuh id-demm għax kellu xi bleeding minn ġewwa. Ommi marret malajr għan ġuża titloba dak iż-żmien kienet għadha ħajja kemm ommi u kemm ġuża. Qaltilha tinkwita xejn, qaltilha x'l-operazzjoni mis-se ssir u kollox se jkun sew. Fil-fatt fil-għodu, nofsi qabel l-operazzjoni, qalulu isma' qalulu l-operazzjoni mis-se ssir, qallu għax il-riżultati ħarġu tajbin kollha issa. Darba kellu accident it-tifel, kellu accident ikra ħafna tant li ħassejt il-bżonn li immur mhux jien nirringrazzja l-Madonna ma xtaqt li nkun ma xi ħadd iktar qawwi minni. Xtaqt li l-ġuża nfisha jiena kont naf li kellha sem f'din iċ-ċirkostanza. F'daqqa waħda daret li t-tifel għadni bl-espressjonijiet kollha niftakara, qaltu ekkejt. Għaltu għajt li dak in-nar int twelit mill-ġdid, għaltu għaliex mhux grazzja qlajt, għaltu imma l-Madonna nfissa kienet hemm, għaltu biex tneħħi dik ir-rota li kienet se tifqalek sidrek. Ir-rota li ġuża Mifsud tirreferi għaliha tkun l-istering wieħed tal-karozza. Ġuża Mifsud huża kliem sempliċi ħafna anke meta tagħmel it-tbassir. Dan it-tenur Joseph Aquilina. Fit-18 ta' ġunju 1984, ta' 20 sena, Joseph ikollu inċident ikraħ bil-mutur. Kelli accident ħażin ħafna bil-mutur dak iż-żmien, ħbad ma' trakta l-ġebel,
وصلت ين لسبتار ووصلوا شهبيبتي اي نفسية ورا بيتشا عدما جو بلاستيك باج ملي كينات وقت من جو سقايا في تري جوزا عملت شرطو بريفيزيونيات مش كنت خانات دي اللي هما يالي انكريدبلي ريبريفيديت لي الاوبريشن هادوم ساعتين وفي الفات فيرو اك دامت ساعتين ومش اربع سيات كيف قللنا الكونسولنت ولي الشورتنينج هيكون فتيت بين شهر او تليتا ومستر كريشتي تانا الاخبار لي يكينام شي شورتنينج كانت between 1 and 3 millimeter millimeters ما تفشنو ما زغور مش فورسي اللورا يك مستر كريشتي قالي الشورتنينج هي بين 1 and 3 millimeters جوزا وزات من شهر سا تليتا دين جورجا غريك مارا اللي كانت تقوت السجيوي وما كانيش تاف بجوزا darba Giorgia maret għawdex għand French tal-arb biex taqla grazzja. Imma French tal-arb jibata l-ura. Meta mort għand French tal-arb kienet kill-laqaw u meta ġi u rani għalli jesma mort ċant Peppa. Peppa ħjar minni, jina kont għadni ma nafix, għax kont mort, kont mina propju mux bistiġiwi, mort noqt istiġiwi, ma kont għadni ma nafix. Mbagħad għalli meta qed tinsaqsi għalija kienet ġuża. Jien ma kontx naf li jgħidula Peppa. U meta kont qed ngħidilha kellna l-laqgħa mbagħad meta tellet il-Madonna kellha l-laqgħa u qed ngħidilha. Għand li din aħjar għax ma kontx naf bija li French tal-arb għadek għandi. Din l-istorja ma' French tal-arb ġrat fis-sena 1958. Huwa misteru kif French tal-arb jaf ġuża, kif jista' jkun jaf ġuża. Jekk ġuża kienet għadha ma tkellmet ma' ħadd fuq l-allegati derit tal-Madonna. Ġuża mifsud bassa l-ftehim li sar bejn Bush u Gorbaċov f'Malta sena u nofs qabel ma jseħħ. 3 ta' Diċembru 1989, il-President tal-Amerika George Bush Sr. u l-mexxej tal-Unjoni Sovjetika Mikhail Gorbaċov jiltaqgħu f'Malta u jilħqu ftehim biex tintemm il-gwerra birda. Qabel ma kienu ġew Bush u Gorbaċov u Malta kienet qaltilna li l-paċi għad-dinja trid tibda minn Malta u ħadd ma kien fehm xejn. Mbagħad meta konna qed nagħmlu l-laqgħa sena u nofs wara, eżattament meta Bush u Gorbaċov kienu qed jiltaqgħu fil-port, qaltilna jiena għadtilkom sena u nofs ilu li l-paċi għad-dinja trid tibda minn Malta. Għax tagħna ġew għandilkom xi sentaj jew sena u nofs ilu li l-paċi dinha trid tibda minn Malta tibda. Sena wara, dawn iż-żewġ mexxejja inaqdu flimkien kontra l-invażjoni tal-Kuwait minn Saddam Hussein u tfaqqa l-gwerra tal-Golf. Iżda hemm minnu xettiku ħafna dwar dawn il-profeziji u anke dwar dawn il-grazzi. Imbagħad ħafna ntobtej u ħafna xogħol. Wieħed minn dawk li anqal dubji dwar l-allegat fejqan permess tal-Madonna tal-Girgenti kien Dr. Frank Portelli fil-programm Xarabank. Hemm spjegazzjoni naturali, hija spjegazzjoni diffiċli, dan sar studju, illi meta titlob min jitlob tgħinek biex ifiq. Imma ma jfissirx illi huwa miraklu. Din hija Doris Attart. Doris Attart issostni li kieku ma kien iġuża għaliha kienet titlef idea. Il-professur Batalina qed tiġġara jiena. Għalek għidek. Isma minnu mur ħa tagħmel operazzjoni xi jaqtawilek għax hekk nista' tagħmilha. M'għandekx ħajja sal-miliet. Jiena ħassejt l-idea u m'għandix pols, ir-radial pulse, ma jeżistix. U naħseb li swidditilax kienet instaddi l-arterja. Imbagħad mort ġuża u kienet tagħmilli ġuża taqta' ħiex għax il-Madonna ħadd fejqek. Il-Madonna ħadd fejqek. Doris semgħet minn ġuża wara sena u nofs ida fiqitilha kompletament. Kif jiġdu dawn iċ-ċertifikati? Ċertifikat iddikjara li l-ebda kura medika ma għamlet effett fuqha imma kien bis talb lill-Madonna illi ġab il-fejqan tagħha. Fl-opinjoni tiegħek mhuwiex miraklu li wennet iqal tilaq qatilha sew ġuża ibqa' mur milli baqgħet taħu l-kura taħu l-fiżjoterapi kett u l-antibiotics, eċetera. U naħseb da kollu bit-talb għena imma mhux miraklu għax il-miraklu jrid ikun one spontaniju mal-ewwel immedjat dik żdamet iż-żmien biex fieqet. U irrit ikun komplit 100%.
Miex 100%, imma over 90%. Ok. Bartan fil-ġemma kienet tiġi, nitolbu Madonna għallu t-tanniri terra, u l-istat, u l-għamur t-fantaxħa għallu għahja ta' taħfajda, summa u daħna ġew, u meta ġew. Għallu ġibna ċertu fekat tal-professur, għallu xil-professur għallinna, dak li s-għallu bimu l-għakmu tal-Madonna, għallu xaqta ma s-sajni xin fejlu. Il-misteri tal-Girgenti jikomplu. 1988, Benazir Bhutto tibda twassal il-messaġġ tagħha għall-bidla u l-paċi fil-Pakistan. U f'dik l-istess sena issilew il-Prim Ministru mara kemm ilu jeżisti l-Islam. Xi ħaġa li sa dak iż-żmien kienet ma titwemminx. Bħal kif ma jitwemminx, dak li fl-istess mumenti ta' bidla Islamika fil-Pakistan kien qiegħed iseħħ ġol post Kattoliku tal-Girgenti. Kont hemm rajt bajnija. U ma nistax ngħid li. Meta rajt, per eżempju, ix-xemx iddur. Ma nistax ngħid lejjin. U rajt għaddur taqgħod u taqgħod u taqgħod. Qed inġiba qudiem għajnejja. Ħaġa kbira, iddur, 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 iddur. Sakan waqfet. Quanti da kbira dan is. Raw dak li rajt jien, ma naħsibx li l-kol kemm maħna, kompreż jien innifsi, xi niżboloħ li nemlu dak li jgħidulna. U li jiena żgur li m'iniex minn dawk in-nies jitbellali malajr xi ħaġa li ma tkunx vera. Wkoll ħassejt li kien hemm xi moviment u ħafna nies ukoll stagġbu. Veru jew mhux veru. Jien naħseb li hu verissimu li wara kollox dan huwa simili għal dak li ġara anke xi band oħra. Dawn mhumiex affarijiet li wieħed jaqbadu jemminhom. Kif ġiġi u minar konferma. Jiena nħoss li kien hemm realtà u verità. Din il-ġrajja tax-xemx hija simili ħafna għal ġrajja ta' misteru tal-Madonna ta' Fatima li proprju seħħet fid-29 ta' Ottubru 1917. B'kombinazzjoni, id-29 ta' Ottubru tkun ukoll id-data meta Ġuża Mifsud tidher fil-pubbliku għall-aħħar darba esposta fil-kappella ta' San Ġwan fis-Siġġieri. Mill-24 ta' Ġunju 1981 għal ħafna snin fil-Bosnia Herzegovina, eżattament fil-Belt ta' Međugorje, ukoll hemm l-allegazzjonijiet li tidher il-Madonna u tibgħat il-messaġġi tagħha. Allegatament il-Madonna ddur diversi pajjiżi. Tajb liema lingwa ġuża kienet tajt li tismaħħa l-Madonna? Kien mar il-poeta Carmenu Vassallo għanda u kien saqsija għalla ġuża, għalla inti tkellimt mal-Madonna u smajt il-Madonna. Għalla għajli biex kelmitek, bliema lingwa kelmitek il-Madonna. U di ġuża għaltlu jina bil-kem titkellem bil-Malti, għaltlu mhux bil-Malti titkellim il-Madonna, kellha ma nifimix. Dalwaqt insiru nafu kif ġuża Mifsud kienet taf lil San George preka. Dalwaqt nisimgħu l-istorja ta' meta saċerdot kettxa n-nies mid-dar ta' ġuża. Dal-waqt naraw il-wirt li ġuża ħallit warajha. Iżda qabel nifqu, nisimgħu it-bassira li għamlet ġuża dwar il-President Russu Andropov. Kif ġuża kienet tgħid u kienet titlob għal daw il-Presidenti ta' barra bħal Bush, Gorbaċov, Andropov u oħrajn,
il-Madonna kienet għaltela biex darba minnom titlop għal-wieħed u għadet il-lej kollu għarku b'teja fej s-sodda. U meta fil-ħodu sabaħ għallu la taf minn miġġuż għaltilom naf, għaltilom mabruħu. Ottubru 1988, Ġuża Mifsud bassar li xi ħadd se jweġġa lill-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni. Ftit jinbis wara din it-bassira, il-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni jkun missieden fil-Parlament Ewropew. Waqt li l-Papa jkun qiegħed jitkellem, il-Protestant Irlandiż Dr. Ian Paisley jikteb fuq kartonċina li l-Papa huwa l-Antikrist. Darba minnhom qaltilna itolbu għall-Papa Ġwanni Pawlu għax ħadd jweġġa' l-qalbu u fil-fatt ftit jien wara meta kienet jindirizza għall-Parlament Ewropew kien hemm Ian Paisley, Protestant Irlandiż li beda jgħajjel lill-Papa Antikrist. Hawnhekk id-dar ta' Ġuża Mifsud. Dan huwa l-inkwatru tal-Madonna tal-Konsagrazzjoni li tpinċi Ġuża Mifsud fil-bidu ta' snin 50. Hawn min jallega li fil-pittura oriġinali tidher figura oħra żjed ċara fuq il-mant. Ikun hemm min joffri 1000 lira Maltin ħalli Ġuża tirranġa d-dar biex tgħix komda. Minflok, Ġuża tagħti dawn il-flus lill-missjoni. Qatt ma kienet tagħmel għall-flus. Il-ġbir li kien isir dejjem ittieħ. Ġuża kellek mill-ewwel mixħuta qisha għall-qalba għall-karjetà tan-nies. L-ewwel ħaġa li tara ma li tirfes l-intrata tad-dar ta' Ġuża huwa l-kurxifiss. Għamlitu f'post prominenti fl-intrata biex kull min jiġi għandha biex jaraw jkellimha ikollu dan il-kuntatt ma dan il-kurċifiss. Ħafna nies biħġarhom imorru d-dar ta' Ġuża. Però Ġuża tkun trid li n-nies imorru jitolbu lill-Madonna tal-Girgenti għax jitħoss li hi mara sempliċi. Biex ma jibqgħux iħabtula, Ġuża torbot il-ħbabad firdi ferru imma n-nies xorta jibqgħu jisabtula mal-bieb. Din hija l-qampina li Ġuża kienet iddoq waqt il-laqat tal-Girgenti meta tara li xi ħadd mhux attent. Fid-dar ta' Ġuża nsibu wkoll kappella ċkejkna fejn tirrekordja d-diskorsi li tagħmel fil-Girgenti. Imma ġodara stess Ġuża ssib il-problemi. Meta Ġuża fetħet il-messaġġ fl-1983 ma kienx kollox wartu żgħar, fil-fatt anke l-arċipritta dak iż-żmien kien Maranda kien ġala tkeċċi n-nies kollha kważi kaċċihom l-għu jiġifieri mid-dar tagħha u kien anke uża kliem qiebes ħafna magħha. Din hija s-sodda li fuqha mietet Ġuża Mifsud. Prattikament tista' tgħid mietet f'idejja. Mill-helpers l-oħra qalthom jiena ħammut. Jiddispjaċini, il-Ġuża ħallewha tmut mingħajr ma nterrogawha, mingħajr ma staqsawha, mingħajr ma għamlula il-mistoqsijiet biex irrispondihom. Arċipriet li jkeċċi n-nies mid-dar ta' Ġuża, saftuħ ta' kappella ta' San Ġwanna awtorizzat mill-Knisja biex il-katavru ta' Ġuża jiġi espost għall-ġurnata sħiħa. Huma ħafna saċerdoti u reliġjużi li jgħinu lil Ġuża fil-ħidma tagħha. Fosthom Dun George Merċieqa, Dun Daniel Farrugia u l-ħabiba tagħha Sister Rosa Balzan. Fader Envin Buzuttir saħan sitra jdida tidħol soru. Kontribut kbir tieħu wkoll San George Preka. Mort għand Don George Preka! U għatlu per eżaġġju għalli mela bim taħol li kemm tistaħdem u taħdem qatt qalli. Meta din qalt li kienet kellha bħala direttur spiritwali tagħha, il-Don George komplejt ikkonvinċi ruħi. Jiena Don George Preka kont nafu personalment. Ix-xewqa ta' Monsinjur Bontempo li l-Knisja tinterroga il-Ġuża qabel mewta ma sseħħ qatt. Iżda sseħħ ix-xewqa kbira tiegħu li l-Arċisqof itih il-permess li qaddes l-ewwel quddiesa fil-Girgenti fl-2003. Monsinjur Bontempo imut sena wara. Fl-1990 Monsinjur Salf Grima imut propju fil-birthday ta' Ġuża, imma qabel ma miet iħalli dikjerazzjoni.
L-akbar siġil li nħossi li ħalla Monsignor Grima fir-rigward ta' Ġuża kien id-dikjarazzjoni li kien ifferma fl-1985 fejn kien qal li bħala konfessur tagħha u jaf ħafna jaf kemm bniedma ġenwina u ta' min joqgħod fuqha. Bħal San Padre Pio, Ġuża mhux dejjem kienet tiġi mnuta. Imma x'inhi s-sitwazzjoni llum? Il-Knisa timxi daqsxejn b'ċerta kawtela u għandha raġunijiet tagħha, però jiena naħseb li jindilhom gran. Għat ikonna personaċċi ħor f'Malta ta' importanza. Jina li hija Ġuża ma personaċċi li għadha fit-għadha tjagħmel unu lill-Malta. Jiena nixtieq ħafna li għat-tjubija tagħha. Il-Knisja kollox bil-mod il-mod. Imma tintebaħ aħjar kemm għamlet opri kbar u tagħmilha serva di Dio. Tamela beata, għalixli. Uħuġu saċerdoti jgħaw, u kienu jgħajdu li dana kwaħtu li jgħu għal-miraħi, ma mux ħajħallu li kawlu, il-Knisa xie dana da l-mija għada t-tiedu, forse ma nafx, k-tkun xoħdu dana ħajja. Minkej għaddar sempliċi u sempliċità li kienet teċ fija, Ġuża tħalli wird kbir warajja. Kemm lesti aħna li mmexxu dat teżor li għanna f'idejna. Ġuża tħalli waraja il-ġenwinità. Jien nixtieq li jkun hemm ħafna żjed żgħażagħ li jitlgħu il-giganti waqt il-qatt, anke jekk m'intix konvint fis-sens m'intix 100% temmen li Ġuża mifsud veva kelmi tal-Madonna, tista' titlgħu wkoll speċi ta' tieħu ċans tgħid biex tipprova tagħmel żjed tiġi żjed viġin tal-Madonna u tgħid fejta forsi b'dak il-mod jien ixtieq jekk tiġi żjed qrib tal-Madonna u ta' bejna Ġesù. Ġuża tħalli waraja d-determinazzjoni. Kien hemm ħafna anjaċċajt. Jena dejjem b'qajt sod, u ħafna minnhom wara ftit żmien fi kliem jiġu u jgħidu li kellek raġun. Imbagħad hawnhekk irid jiqpa' jobbes rasu, xorta neqpa' nitlob għalih, xorta neqpa' nħobbu, min iżeblaħni u min waqani għaċċajt, ma tagħmilx differenza, xorta l-istess inħobb il kulħadd. Jekk Ġuża kien ixtara l-Madonna vera jew le, jiena iktar ngħid li vera, però ma nistax nejtiva jew le, għax m'inhiex ċert. Jiena nitkellem biss fejn kun ċert. Li hu ċert żgur li għamlet il-ġid, li l-aqda li waqfet hi għadha mhix xal quddiem sal-lum. Jiġifieri jidher ħafna biċ-ċar li huwa xogħol u opra tal-mulej. Għax kieku għamlet affarijiet minn jeddam, ma jibqax mhix xal quddiem żgur. Insomma, dabba di jo kollu għadni nizisti kaddajri. Ġuża mifsud. Marufa bħala Peppa ta' Siġġili. Marufa bħala Ġuża tal-Girgenti. Ġuża li kienet tajt li tara lill-Madonna. Ġuża mfittxija minn nies għall-grazzi. Ġuża tal-profezziji. Marufa bħala Ġuża li basret il-wasla ta' Bush u Gorbaċov f'Malta. Bħala Ġuża li basret il-gwerra tal-golf. Imma min jiftakara bħala Ġuża? Ir-raħlija ġewwa dak il-ħadud żgħir fit-triq San Ġagbu fis-Siġġieli. L-għena tiegħi kont immur hemmhekk jien nara x'hemm xi kuruna jew hekk u niftakar ukoll li din kienet l-użanza għax ankom hekk kienet bil-ħanuti tuk xi ħelwa. Ġifristi kont immur jien għal dik il-ħelwa. Jiena mara sempliċi Ġuża. Ixċajna ħjar minni, imma ta' danna ingrazzi l-mulej.